Il-poplu jafda ferm iżjed lill-Prim Ministru Robert Abela fuq żewġ kandidati għal kap nazzjonalista li qed jikkontestaw elezzjoni interna wara ir-riżenja ta' Bernard Grech f'Ġunju li għadda. Żewġ sondaġġi, wieħed tal-istatistiku Dr. Vincent Marmara u ieħor tal-Malta Today juru lil mexxej Laburista igawdi fiduċja b'saħħitha kemm fuq Adrian Delija u anke Alex Borg. Dan ifisser li jkun min ikun kap nazzjonalista, il-Prim Ministru Robert Abela jibqa' jgawdi fiduċja b'saħħitha. Mill-istħarriġ ta' Marmara fuq Adrian Delija, Robert Abela huwa fdat kważi 22% iżjed, filwaqt li fuq Alex Borg, Robert Abela igawdi kważi 17% distak. Fil-fatt meta 800 persuna li ħaddu sehem f'dan is-sondaġġ ġew mistoqsija lil min jafdaw bejn Abela u Delija, 45.7% għażlu lil Abela, 23.8% semmew lil Delija, 16.4% qalu l-ebda mexxej jew kandidat għal kap nazzjonalista. Fir-rigward ta' Borg lil Abela wieġbu li jafdawh 45.2% u lil Borg 28.3%, 12.3% wieġbu li ħadd minnhom. Is-sondaġġ sar f'din l-aħħar ġimgħa b'livell ta' konfidenza ta' 95%. Intant l-istħarriġ tal-Malta Today juri l-Prim Ministru Robert Abela fdat bi 42.5% kontra 33.9% għal Alex Borg. Robert Abela imbagħad igawdi fiduċja ta' 43.2% kontra is-27.9% għal Adrian Delija. Is-sondaġġ tal-Malta Today jgħid imbagħad li f'elezzjoni bejn Borg u Delija jirbaħ Borg, hekk kif skont dan l-istħarriġ Borg jikseb 43% u Delija jikseb 26%. 31% ma jafdaw la lil Borg u laqqas lil Delija li jfisser terz ta' dawk li pparteċipaw fis-sondaġġ, riżultat simili għal dak ippubblikat fit-Times fej sessjoni kbira la trid lil Alex Borg u laqqas lil Adrian Delija. Sa dan it-tant waqt il-programm Papers kien nilħad filgħodu fuq One, l-eks deputat nazzjonalista Herman Schiavone innota li dawn in-numri jagħtu fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Robert Abela, xi ħaġa mhux normali meta partit ikun ilu għal perjodu twil ta' snin kif inhu l-każ tal-Partit Laburista llum il-ġurnata li ilu fil-poter mill-2013. Fiż-żewġ sondaġġi għalkemm in-numri huma daqsxejn differenti, joħroġ ċar illi il-Prim Ministru Robert Abela għandu fiduċja b'saħħitha fost il-poplu Malti illi tisboq kemm lil Adrian Delija u anke lil Alex Borg. Schiavone qal li dawn in-numri huma differenti mill-appoġġ li jgawdu mexxejja Ewropej f'pajjiżhom waqt li turi biċ-ċar li l-poplu Malti ma jridx il-bidla fil-gvern.